B'investiment ta' €1,900,000 fl-Isptar Mater Dei kienet inaugurata Angel Suite, magna li permezz tagħha jistgħu jsiru trattamenti ta' radjoloġija li fil-passat kienu jsiru barra minn Malta. Joseph Castillo, il-manager tad-Dipartiment tal-Medical Imaging, spjega kif issa jistgħu jkunu indirizzati wkoll problemi fl-arterji. Meta jkollok pazjent li jkollu djuq fl-arterja, nkunu nistgħu niftħu ilu. Jew inkellek pazjent għandu aneurism, ġifieri għandu arterja li tkun intefħet iż-żejjed u hemm iċ-ċans li din tinfaqa', aħna nkunu nistgħu nidħlu għaliha u nkunu nistgħu nagħmluha blockage ħalli dik ma tkunx tista' tuha ċans li ssirilha iktar ħsara. Apparti hekk, permezz tal-Angel Suite, pazjenti b'ċans ta' apoplesija jistgħu jkunu kurati wkoll. Pazjent li jista' jkollu blockage fejn hemm ċans li jkollu ġifieri apoplesija, jekk nilħquh fil-ħin ikun wasal hawnhekk fi żmien ta' ftit minuti u ftit sigħat, aħna nkunu nistgħu nidħlu f'dik l-arterja u nneħħu l-klot li jkun hemm. Il-magna li 60% minnha kienet kofinanzjata minn fondi Ewropej għandha wkoll it-teknoloġija tas-CT scan fiha u b'hekk jagħmilha iktar faċli biex isiru l-interventi. Din il-magna li hija fluoroskopi allura permezz tagħha nkunu qegħdin naraw l-arterja qiegħda timtela bil-kulur directly dak il-ħin u allura nistgħu nagħmlu l-intervent mill-ewwel. Mistoqsi x'differenza se ġib magħha din il-magna, Castillo rrimarka li l-proċess tal-angiogram se jkun wieħed ferm iqsar u b'inqas spejjeż. Il-pazjent allura jista' jkollu recovery ħafna iktar fast ġieli anke l-għada stess, fejn qabel il-pazjent kien ikollu jgħaddi minn proċess twil biex ikun jista' ifieq jew imur daqsxejn għall-aħjar jagħmel improvement. Hekk inkunu kważi nistgħu nfejquh immedjatament. Waqt li kienet iżur dan l-iktar investiment riċenti, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn irrimarka li d-Dipartiment tal-Medical Imaging huwa fost l-iktar dipartimenti impenjati fl-Isptar Mater Dei. U għalhekk il-Gvern huwa kommess li jinvesti iktar fih tant li din is-sena diġà kienu investiti €4 miljun f'apparat. Saħaq li apparat bħal dak inawgurat it-tlieta iġib miegħu il-bżonn ta' iktar riżorsi umani. Il-makkinarju waħdu huwa importanti ma mhux biżżejjed u għalhekk din il-ġimgħa wkoll ħriġna sejħa għal numru ta' konsulenti ġodda, 3 konsulenti ġodda ġod-Dipartiment tar-Radjoloġija biex dejjem nagħtu servizz aħjar il-pazjenti tagħna.